L-allegat qattilu l-vittma tiegħu kienu tlewmu fuq fliexkun whisky bl-argument jeskala u jkompli fit-triq. Imbagħad seħħet l-aggressjoni b'sikkina b'waħda mid-daqqiet tkun fatali. Ir-raġel mill-Ghana Amo Frank Kwaku ta' 25 sena kien lura l-qorti wara li kien diġà tressaq u wieġeb mhux ħadd li qatel lil Isaac Kwabena Kyere li kellu 23 sena. Allegatament is-suspettat kien beda jgħajjad bix-xokk li kien ħa u waqa' mal-art meta l-pulizija taw l-aħbar li l-vittma miet l-isptar. Huwa kien qabdu paniku ma rridx jemmen billi ħaseb li kien biss weġġa' lil sieħbu. Hekk kif xehed l-ispettur Wayne Camilleri meta bdiet il-kompilazzjoni dwar l-ewwel delitt tas-sena. Il-vittma kien instab fadira dehom u kellu bosta daqqiet ta' sikkina viżibbli fuq sidru, għall-ispettur Camilleri. Għalkemm kien għadu ħaj, ir-raġel kien qed jitlef ħafna demm malajr u kellu diffikultà biex jieħu n-nifs. L-uffiċjali prova jkellem lill-vittma iżda kien kollu għal xejn. Huwa miet aktar tard dik il-lejla stess fl-isptar Mater Dei u l-għada l-awtopsja kkonfermat li r-raġel sofra 18 il-ferita ta' daqqiet ta' sikkina li 4 minnhom kienu bejn sidru u żaqqu. Intant, żewġ ċittadini Afrikani li raw ix-xena tar-reat taw informazzjoni dwar l-inċident u spjegaw kif il-vittma u l-aggressur kienu qegħdin jiġġieldu iktar kmieni dik il-lejla fuq fliexkun whisky. Wieħed mix-xhieda għadda lill-pulizija borża żgħira li fiha l-permess ta' residenza Taljana tal-vittma u xi flus kontanti. Din il-kompilazzjoni se tkompli fil-jiem li ġejjin.